Id-delizzju tal-asafar f'Malta kompla jieħu żvolta pożittiva meta grazzi għal kontribut ta' 42 esebitur illi ħadu semm b'169 asfur fil-Mondial Bird Show li sar fl-Olanda f'Jannar li għadda, Malta rebħet 25 midalja, 10 ta' deb, 9 fidda u 6 brons. Net News tkellem ma' Rudolf Falzon, Antoine De Bono u William Rudsen mill-Breeders Association ta' Malta illi fissru fi klimhom stess l-importanza tal-verdun Malti. Morna tajjeb ħafna, ferħanin bli għamilna. Tallajna wieħed 169 għasafar maħna u li varjaw minn għasafar fal-mettaraw għawek, għal-kanarini u eżotiċi. L-asfur biex jitlammek irrit ikun top. Ir-rix kollu postu, kollu postjat l-istess biex niftemu bħala kuluri, kollox. Hemm għasafar li jżommu l-pożizzjoni tagħhom. Waqt il-breeding huwa mbagħad mhux kemm tieħu għal-asafar biss, tibbridi għal-asafar, ma tibbridi skont l-istandard. U talef l-aħjar ikel u manteniment tajjeb mill-aħjar biex ikun top standard ġifieri, tifhem? Bħala safar tal-għana, l-aħjar section morna, għax nofs il-medalji kienu mill-safar tal-għana. Anka waqt il-traveling u hekk kun hemm il-prekawzjonijiet kollha li biex ma jitħabax jew biex jibqas b'saħħtu ġifieri. U rari ħafna li kun hemm xi inkwiet jew problemi oħra. Il-verdun Malti huwa ngħidu l-verdun Malti huwa miġjub mill-Ingilterra. Bħala verdun, bħala asfur huwa pjuttost tista' tgħid mal-Maltin popolari, ħobbu ħafna. Minn dejjem kont irrabbihom jien tista' tgħid u ddeċidejt li nibda ntella l-kompetizzjoni. U ġi għadduh bħala standard tista' tgħid dal-asfur. Għandna klassi tiegħu issa, nistgħu nikkompetu. Ħafna barranin qed jitħajru ħafna lihom għax huwa vera asfur sabiħ. Gburin li ġibna l-istandard li ridna u ġibna l-medalji wkoll mill-mondjal. Din kienet is-67 edizzjoni ta' dawn il-kampjonati fejn ħadu sem kważi l-pajjiżi kollha membri tal-Unjoni Ewropea u kienu 26,000 l-asfur li ħadu sem f'sezzjonijiet differenti minn pappagalli sa l-iżgħar speċi ta' għasafar.